sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. L-Apostlu Pawel jikteb hawnhekk u jgħidilna ħuti l-xewqa ta' qalbi. U t-talba tiegħi l-Alla għal Iżrael huma li jkunu salvati. Xi li xdilhom li huma għandhom ħeġġa għall-Alla imma mhux skont it-tagħlim. Ħafna nies huma imħeġġin reliġjożament, però ma jafux x'inhu ma jagħmlu pratikament. Għaliex mhux imdawlin mit-tagħlim tal-Iskrittura. Għax waqt li ma jafux il-ħaq tal-Alla, kull ma tissama kelma ħaq hawnhekk bl-Ingliż righteousness, li tkun sewwa mal-Alla, tkun sewwa. Huma ma jafux kif jistgħu jkunu sewwa mal-Alla. Ma jfittxu li jwettqu is-sewwa tagħhom stess. Ma joqogħdux għas-sewwa. Għax Kristu tmiem il-liġi għal ġustizzja jew għal righteousness ta' kull min jemmel. Għax Mosè kiteb fuq il-ġustizzja, fuq l-għada sewwa, li tiġi mill-liġi. Il-bniedem li ħares din il-ġustizzja ikollu l-ħajja biha. Imma il-ġustizzja li tiġi mill-fidi tgħidlek. La tgħidx qalbek min jitla fis-sema, jiġifieri biex iniżżel il-Kristu minn fuq. Jew min jinżel fil-qiegħ, jiġifieri itella l-Kristu mill-imwiet. Ma xi tgħid. U Pawlu jikkwota mid-Deuteronomju 30. Il-kelma qiegħda ħdejk f'ommok stess u f'qalbek. Jiġifieri l-kelma tal-fidi li aħna nxammu. Għax jekk inti tistqar f'ommok il-Sidna Ġesu u temmen f'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet, inti salva. Għax bil-qalb il-bniedem jemmen għal-ħaq, jemmen biex ikun sewwa mal-Alla, u bil-fom u qed jistqar għas-salvazzjoni. Għax l-Iskrittura tgħid, waqt ikkwota Isaija 28, kull min jemmen fih ma jirex bil-mistħija. Nataw Pawlu kull darba jikkwota biex iseddaq biex jerġa' jibni l-argument tiegħu fuq dak li kien diġà miktub fil-passat. Għax m'hemmx għażla bejn Ludi u Grieg, għax l-istess Mulej fuq kulħadd huwa għani jew huwa sinjur ma dawk kollha li segwu. Hawn jikkwota l-Ġoel tal-Mukru 2 għax kull min isejjaħ isa minn Mulej ikun salvat. Kif mela jsejħu l-min għadhom ma jemnux fih? U kif jemnu f'min ma semgħux fih? U kif jisimgħu jekk ħadd ma jxandrilhom? U kif ixandrilhom jekk ma jkunux mibgħutin? Kif il-miktub hawnhekk jikkwota l-Iżajja 52. Kemm huma sbieħ riġlejn ta' dawk li jxandru l-Evanġelu tas-Slim u jġibu l-bxar tajba b'wex tajba. Imma huma mhux kollha laqgħu l-Evanġelju. Għax Iżajja jgħid Mulej, min hemmen dak li sema minn għandna? Il-fidi mela tiġi bis-smieħ u smieħ bil-kelma tagħna. Iżda ngħid jien jaqgħu ma semgħux, jifata bil-ħaf leħinhom instama mal-art kollha u kliemhom satru fid-dinja. Iżda ngħid jien jaqgħu Iżrael ma fehmx, l-ewwel Mosè jgħid Mosè qal inqanqal lejra tagħkom b'dawk li mhumiex ġens. U b'ġens bla moħħ ngħaddakom. Iżda Iżajja għandu l-ħila jgħid kont missjub minn dawk li ma kinux iċċuni der lil dawk li ma kinux jistaqsu għalja. Iżda l-Iżrael jgħid il-jum kollu taħt idejja għal poplu li ma jobdix u rasu jibsa. Amen. Xeba joħra meta niltaqa' man-nies u nkellimhom dwar l-Evanġelu, isaqsuni iva nuru dawk qatt ma semgħu l-Evanġelu x'se jsemma. Ma
ma jistgħux jisalvaw. Għamil jekk inti tkun qed tispjega l-affarijiet sewwa, din mistoqsija għandek tinqara. U naħseb xi 2 jew 3 minnkom xi darba ġejtu u titkellmu miegħi bħala Kristjani u tajdu li ma possibbli dawk kollha li qatt ma semgħu l-Vanġelu u qatt ma jemnu Ġesu Kristu dawn se jintilfu. Hija kwistjoni taħraq. La kwistjoni li jekk aħna ngħidu dawk li ma semgħux il-Vanġelu u allura ma jemnux fil-Kristu jintilfu, ħaninstemaw li aħna kattivi. Ħaninstemaw li aħna blaħnina. Li aħna qegħdin nirrestrinġu l-ħniena tagħna. U fatti, illum ġurnata waħda mill-ereżiji fil-Knisja Evanġeliċi li qiegħda tieħu l-eruq jisimha The Greater Hope. The Greater Hope. Ċertament fl-iskrittura turina d-dama fil-Kristu, ma jfissirx illi għadna mhux kapaċi juri l-ħniena ma' nies illi qatt ma semgħu bil-Vanġelu, ma jfissirx ma jistax isalvhom. Nistema tajba, nistema impressjonanti, nistema propożizzjoni mimlija ħafna. Però se ma għandna każ bħal meta pajjiżna ġieli il-Gvern ħabbar jew id-Dipartiment tas-Saħħa ħabbar li hemm mediċina li qiegħda tinxteret u tintuża min-nies, però nafu li din qed tagħmel ħsara u rridu niġbruha għax mhix mediċina tajba. U dan l-iskop jgħidu illi jiena rrid nerġa' nistabbilikom fuq dan l-artikolu tal-fidi tagħna. U artikolu ta' fidi illi id-dinja meta tisimgħu minn għandna tobodna. Illa għaliex inkun qegħdin ngħidula b'mod l-aktar dirett u b'mod l-aktar ċar illi huma jinsabu fid-dlam u sakemm ma jdurux lejn Kristu m'għandhomx id-dawl tal-ħajja. Meta aħna impoġġu il-karti tagħna fuq il-mejda mingħajr ma noqogħdu nilagħbu bid-diskors u ngħidu il-fatti huma dawn, tajjeb, in-nies se tordna bħala nies bigotti, magħluqin għalina nfusna, aħna biss tajbin. Mhux aħna biss tajbin. Ġesu Kristu biss huwa tajbin. Ġesu Kristu biss dawk li huma tiegħu. U allura il-mistoqsija tagħna llum qegħdin jistgħu dak qatt ma semgħu l-Evanġel u huma. U mhux qed jgħixu f'pajjiż ċivilizzat bħal l-Amerika jew f'pajjiż pjuttost tat-tielet dinja bħalma huwa l-Eritrea pereżempju. U allura qatt ma semgħu u qatt ma semgħu b'Ġesu Kristu u lanqas jemmnu fih allura. Dawn jekk jgħixu skont il-kuxjenza tagħhom, jekk jgħixu skont id-dawl tan-natura, jekk jagħmlu skont kif iħossu l-aħjar, isalvaw jew le? Il-Bibla tgħid le. Għax Alla ta' bilħaq huwa ħanin. Alla ħanin wis aktar mill-immaġinaw ħanna. Laqqas nibdew biex nibdew nifhmu kemm Alla huwa miżerikordjuż lejna. Imma Alla huwa ħanin bil-metodu tiegħu. Mhux bl-idea tagħna. Mhux bil-filosofija u bil-raġunar ma'weġ tagħna. Finalment Alla jgħidilna il-ħsibiet tiegħi mhumiex l-ħsibiet tagħna. U t-traqat tiegħi mhumiex it-traqat tagħkom. Il-bniedem ħsibu biex jiftaħ it-toroq u jagħmilha wiesa, mentri Alla jgħid ħantikom triq waħda. Triq waħda. Imja triq żgura u bija tasal żgur issa. Jien huwa triq. Tinetaw mill-ewwel li jekk aħna niftħu l-orizzonti tagħna u ngħidu iva bi Kristu imma
Jekk jinserta bil-provvidenza tal-dana qiegħed jgħix l-Indja u qiegħed jgħix f'xi gżira minsi u dana kapaċi jirrispondi għal dak li juri ħalla. Għaliex ħalla m'għandux isalvaħ? Jekk Alla, jekk inti tgħid din hija possibilità, allura jkollna ngħidu illi x-xogħol tal-missjoni, ix-xogħol tal-evanġeliżmu li jsir u qed isir regolarment u ilu jsir ħafna huwa daħqa fil-wiċċ. Vera? Għaliex jekk jista' jsalva billi jirrispondi għall-xjenza tiegħu u jwieġeb għal dak li juri ħalla meta jħares madwaru ħalli kif inhu. Ħalli kif inhu, li ma tmux ixtantaru l-Vanġelu jibatek is-saq il-qara ikun dak il-verità jiġħada u mbagħad żgur mhux ħajsalva. Mela qegħdin iwaqqgħu il-mandat ta' Kristu illi tagħna morru u x'għandu l-Evanġelu kull maħluq min jemmen li tagħmel ikun salvat, min ma jemmenx ikun kondannat. Tkun faċenda ħajdu hekk tal-borħ. Faċenda tal-borħ. Illi aħna nużaw il-ħin tagħna biex imorru nqasmu l-fuljetti, nitkellmu man-nies, noħorġu l-qodba, nikbu fuq il-website u nagħmlu kollox biex in-nies inkellmuhom u narfuhom bil-bxara tajba, meta jistgħu jsabaw mingħajr il-bxara tajba, intellgħu kemm hija pożizzjoni radikola. Għamlek jerġa', għamlek il-mewt u l-xox ta' Kristu jisfaw fix-xejn. Jekk il-bniedem jista' jsalva bliu u billi jagħmel l-aħjar prestazzjoni tiegħu li reliġjożament wieġeb għall-emiet u għall-ispirazzjoni ta' qalbu kif Alla jmexxih qed tifhem. U billi l-bniedem jfittex il-Alla, apparti l-bikra tgħidilha l-bniedem ma jfittex il-Alla. Pawlu għal minn hekk jgħid illi jekk il-ġustizzja tiġi mill-liġi, jiġifieri jekk aħna nsibu sewwa Alla billi nobdu l-kuxjenza tagħna, nobdu l-liġijiet morali kif nafuhom aħna, mela Kristu ma jagħmel xejn. Għaliex kieku hemm mod kif il-bniedem jista' jisalva apart minn Kristu, Kristu ċertament il-bieda tgħidilna fil-Galatin kiena ma kienx jiġi f'din id-dinja għax ma kienx ikun hemm bżonn. Jiġifieri qudiemna llum għandna kwistjoni li jekk aħna nkunu dubjużi u tista' tinduna faċilment inti x'dubjuż fuq hekk. Jekk inti ġifieri x'imkien wara għadek temmen illi b'xi mod ieħor għandna xorta waħda jsalvhom lin-nies, għabborra ma jisimgħux l-Evanġelju. Trid ngħidlek tinduna faċilment temmin x'hekk. Tevanġelizza regolarment. U għamek tinduna illi inti bħala Kristjan temminx illi l-aħħar mill-aħħar għal-għabwejja li nistgħu l-Evanġelju. Xorta waħda għal fl-omnipotenza tiegħu, għalla fil-kmina kbira tiegħu, tista' tibgħat raġuna kemm trid. Għandik il-prova, temminx tabita illi Ġesu u għall-uniku triq u ħadd ma jiġi għand imissier ħlief bil-medjazzjoni tiegħu. Pawlu hawnhekk fil-Romani kapitlu 10, il-kapitlu l-Rajna. Għandna l-argument l-aktar estis fl-iskrittura kollha fejn jurina il-ħtieġa kellha ħaġa indispensabbli illi iva kapitlu 9 Pawlu jiddiskuti il-predestinazzjoni illi minn qabel ma nħolqot id-dinja Alla diġà kien iddetermina, diġà kien iddeċida min huma dawk li ħajsalvawk. Għandek kapitlu 9 illi jitkellem b'mod ċar ħafna, ħabbejt il-Ġakob, iżda bat il-leżaw, għabort nistaman ġusta, Pawlu jfehmilna illi Alla qed jażel fost il-midin bil illi kieku ma salva l-lebda wieħed minnhom, ebda wieħed minna ma jkun kapaċi li jixli l-Alla illi ma jħobbniex. Għax Alla mhuwiex obbligat joħobb li xi ħadd li huwa għadu tiegħu ma l-meraviglia hija din.
Il-meraviglia din illi Alla irħoq lil Ġakob. Meta l-Iskrittura tgħid li jiena bad lil Eżaw, dik hija xi ħaġa granti. Xi ħaġa li tkun ovvja aħna qlibniha kontra. Nissorprendu ruħna kif Alla jgħidilna bad lil Eżaw, imma naħduha bħala assunzjoni illi Alla obbligat li jħobb lil Ġakob u ma Ġakob jħobb il-kurat. La fejn mhux hekk jgħidilna Pawlu. La fejn mhux hekk. Alla l-tuħħari u l-istess għaġna ta' tafal kapaċi jagħmel reċipjent ta' għajn ta' mistħija u l-istess tafal ukoll jagħmel reċipjent ta' ġieħ xi fażun sabiħ. U allura jgħid li daqs kemm hemm nies li Alla irattabhom u jsejħilhom l-Evanġelju daqshekk hemm nies li wkoll iwebbishom. Alla qed juri l-ħnina tiegħu imma qed juri wkoll il-ġustizzja tiegħu. U dan fejn Pawlu jispjegahom fil-kapitlu 9. U jekk xi ħadd allura jgħid jekk Alla diġà għażilhom mela meta William Carey kien qiegħed jidher quddiem il-kumitat tal-Knisja tiegħu mela xtaq imur l-Indja biex ixrabda l-Evanġelju hemmhekk. Għax u kien jemmen li Alla għandu il-maħturin tiegħu mal-pajjiżi tal-Afrika kollha. U għed mill-presbiteri tal-Knisja għallu għazzu għallu poġġu qiegħda. Għallu nsa kollox, għallu jekk Alla jrid isalva l-pagani kapaċi jisalvhom minn ħadd. X'ereżija kbira. Dan raġel aħħar ara Romani kapitlu 9 u forsi portamu fl-amment. Ma x'għadu dwar kapitlu 10. Kapitlu 10 spjegana li dawk in-nies li Alla ħatarhom u għażilhom u kien jafhom minn qabel b'imħabba speċjali li dawk in-nies Alla jettiġilhom li jibgħatilhom il-Vanġelju ħalli jirrispondu għall-Vanġelju u bekk jiksbu il-maħfra tad-dubiet permezz ta' Kristu. Araw kif jirraġuna l-Apostlu Pawlu. Ma xi tgħid il-kelma? Il-kelma qiegħda f'formok stess qalbek. Jiġifieri il-kelma tal-fil li aħna qegħdin ninxandru. X'inhu l-Vanġelju qed jgħid Pawlu? Jekk inti tisqal f'formok lil Sidna Ġesu u temmel f'qalbek li Alla għajmu mill-imwiet, inti tkun salvat. Iva, il-ħidma tas-salvazzjoni hija lesta, Kristu kelma fuq is-salib, issa inti trid temmel li Alla għajmu minn bil-imwiet. Għax bil-qalb il-bniedem jemmen biex isir sewa Alla u bil-form wieħed jisqal salvazzjoni għax l-Iskrittura tgħid kull min jemmen fih. Għandna din l-istedina miftuħa u Kristu barat lid-dixxipli biex ixandru l-Vanġelju lid-dinja kollha, kull min jemmen fih ma jgħidx bil-mistħija. Jien nista' ngħid allura kull min ma jemminx fih jgħidx bil-mistħija. Għax waqt li dana kellu xi tama li ħajmur il-ġenna, allura qed taħħil biex tama, ma tgħid le. Le, jekk temmen fih ma tirex. Imma jekk ma temmix fih tirex. Għax m'hemm ċansa belludi driek għax l-istess mulej fuq kulħadd huwa sinjur ma dawk kollha li sejrulu. Is-salvazzjoni għandha telma permezz ta' Kristu. Huma avvenimenti storiċi li ġew din id-dinja tagħna huma rrekordjati fl-Evanġeli, tajjeb, dak huwa l-Vanġeli. U għalhekk tellawek illi huwa sinjur ġeneruż ma' dawk kollha illi sejruh. Il-Musej vokaw sent Alla, il-Musej l-eħ, il-Musej għal-Vanġelu. Għax kull li sejħ semnu mulej, ikun salvat ċaġa għal-ġojel, għal għal ġdid. Min dejjem kien, min dejjem li il-Kibrit jirrispondi għal-rivelazzjoni ta' Alla. Il-Nubat permess tal-profeti, imma finalment permess ta' Ibnu Ġesu, il għalmi jara li jara l-nissier, miex ħattili li jġħadu koll l-nissier li bani. Għal-Pawlu qed jirraġunaw hekk kif mela isejħu lil min għadhom ma nlux fih. Mela il-kwistjoni kollha hija tintrabat il-ħaġa. Trid issejjaħ li sa bil-mulej tkun salvat.
kif tista' ssejjaħlu jekk inti ma temminx fih? U kif jemlu f'dak li ma samawx bih? U kif jisimgħu jekk ħadd ma jxandrilhom? Tal-għedmu pass lura li biex il-ħidam jasal biex jinfoka li san tal-mulej għas-salvazzjoni tiegħu. Irid illi xi darba oħra xi ħadd ixħandarlu l-Vanġelu. Altrimenti ma jistax, hija possibbli illi jemmen. Kif ixħandru jekk ma jkunux nibgħutin? Kif il-miktub kemm huma sbieħ? Ir-riġlejn ta' dawk li xandru l-Evanġelju ta' Slieġ. Għawek nara nies li għandhom riġlejhom sbieħ. Xort minnkom għadkom riġlejkom sbieħ. Xort minnkom il-qattu. Ma tafux jiġifieri evanġelizmu, ma tafux jiġifieri tilħaq ħaddieħor bil-kumpassjoni, bil-verità l-Alla. U għalhekk nwaslilkom dan il-messaġġ. Jekk intom qegħdin il-qattu u taħsbu illi u le finalment għallu ħanin ħanaġra ferma qalbi kollha għallu huwa infinitament ħanin. Skont kif joġob lilu u kif joġob il-Alla illi jesprina u nwassalna biex ingawdu l-ħina tiegħu billi nirrispondu għal-Vanġel. Għax għandek ħafna dinja tal-li waħditu biex kull min jemmen fih ma jitilefx. Tara? Kull min jemmen fih. Kull min ma jemmenx fih jitilef. Jekk hija iswed hemm l-abjad, jekk hemm l-abjad hemm l-iswed. Nies illi l-Evanġelju ma semawx, hija propjament il-sitwazzjoni kif kienu it-Tessaloniki. Mela, għandna dil-belt Griega Tessalonika, belt pagana. U Pawlu jkun l-ewwel wieħed li imur din il-belt. Ifittex in-nies fis-suq, fis-sinagoga, kull fejn seta jew kellu okkażjoni kellem in-nies biex ixandru l-Evanġelju. Meta mar, xi nies rispondew għall-Evanġelju. Ftit xhur wara Pawlu jitbilhom ittra u jgħidulhom illi huma stess jgħidu fuqna x'daħla kellna fostkom u kif dortu lejn Alla bil-libri biex isservu l-Alla ħajju veru u biex jistennew is-sema l-liħnu li għajnu mill-lingwi Ġesu li ħlisna mill-għada li ġej. X'qed jgħidulhom Pawlu? Qed jgħidulhom sa ftit xhur ilu. Qabel ma ġejt u kritikajtilkom il-Vanġelju, intom kontu mitlufin, kontu idolatri, kontu servu l-Allat tal-irħam u tal-ġebel. Immissa dortu lejn Alla l-ħaj li ħalaq is-sema l-ħaj. Issa t-tama tagħkom hija Ġesu Kristu. Imqajjem bil-mwiet illi meta jiġi ħajja ħlisna mill-għada li ġej x'differenza radikali ġrat f'dawn in-nies f'Tessalonika. Sa ftit xhur qabel kienu pagani mitlufa, l-arm tal-paganizmu. Pawlu kien strumentali biex iwasslhom id-dawl tal-Vanġelju. L-istess ħaġa f'Efesu. Belt ftit mil il-bogħod. Ftit mil il-bogħod. Pawlu jgħidilhom fl-ewwel kapitlu illi fi Kristu intom ukoll fdajtu wara smajtu l-kelma tal-verità. Wara smajtu fil-Rumanija għaxra. Kif jistgħu jisimgħu jekk ħadd ma jxandrilhom? Intom smajtu l-kelma tas-sewwa, l-Evanġelju tas-salvazzjoni tagħkom. Li fih ukoll wara li intom immintu kontu s-siġillati f'dak l-Ispiritu Mqaddes tal-Wieda li huwa garanzija tal-wirt tagħna sal-fitwa sħiħa ta' dawk li Alla kiseb għalih innifsu. Kif irċevew l-Ispiritu Santu? Għax wieġbu għabbennu Alla s-siġillhom, Alla ħafu bħala tiegħu. Qabel ma kienux tiegħu. Kapitlu 2 għamla ċara meta Pawlu jgħid li aħna konna minn natura u li tilgħada, imma la fil-ħinja tiegħu. Allura ta' kbira tiegħu li ħafna. U kollha ta' kollha ngħid fitnu bih. Allura ħajjin fi Kristu twelid minn ġdid. Bidu ġdid, ħolqien ġdid. Għaliex biex juri l-għara tal-grazzja tiegħu. Ejva jew nifirħu fil-rikkezzi tal-bniet Alla lejna. U jgħidu bil-grazzja tal salvati.
salvati. X'inhu l-Kristjaneżmu? L-Kristjaneżmu huwa Alla li salva lin-nies waħdu. Kwalunkwe reliġjon oħra, sabiħa kemm sabiħa, impressionanti kemm sabiħa, kemm impressionanti, hija l-kontrarju. Il-bniedem li salva lilu nnifsu. Ma nistax ħalqhom flimkien. Ma nistax ħalqhom flimkien. Ma il-grazzja keċċ il-barra l-mertu umani. U ma jkun qed tipprova bil-merti tiegħek, mela allura ma tibżgħu ħaġa. U poi jidhom bil-grazzja intom salvati. Permezz tal-fidi. Fidi f'min. Għax temmen Buddha, jew Konfuċju, jew fil-qamar, jew fil-kwalun. L-idea fuq l-aqwa li temmen, żomma. Biex jew f'min temmen u f'min temmen. Ġesu, li ma Ġesu? Għax hemm Ġesu. Emmija li vera, emmija li vera salva, kif iffirkat mill-apostoli tiegħek. Imma mill-Ġesu ta' Ġehożu Tnessis li huwa Huxina. Hemm Ġesu tal-Kattoliċi li huwa ostja fil-Europa. Kemm hemm Ġesujiet differenti. Bħala kien intom salvati permezz tal-fidi fi Kristu kif xandarnilkom aħna. U biex jagħmilha ċara, jgħidulhom li saftakru. Il-memorja tagħkom, mhux wara xellura. Għal ma kontu tafun. Takru. Fil-modi kontu ġenti, kontu pagani. Nies spiritualment ignoranti, bħalma mela Pawlu kellem il-filosofi ta' tiegħek, fuq il-filosofi, kienu skolari dawn, kienu nista' skola. Għallhom għandkom anke aqartan li l-Alla mhux magħruf, l-istruzzjoni li l-Alla mhux magħruf. Dak li intom qegħdin tammettu li ma tafux, ġejt nixandarulkom. Il-ġvil pagan u jinu fl-ħajja metti illi ma jafux il-Alla. Ma l-attaklu li intom kontu ġentili fil-ġisem, kontu imsejħin mhux ċirkonċiżi dak li huma msejħin ċirkonċiżi fil-ġisem bit il-bniedem. Ftakru dak iż-żmien fima żmien. Għabel ma ħanġelizzajkom jiena. Għax għamorċi mit-sena ilu, għabel ma s-sibtu tafun. Għabel wassaltilkom xarra tajba. Dak iż-żmien kontu minnaj Kristu. Kemm jaseritkom minnaj Kristu? Kontu barra mill-poplu ta' Israel. Ma kontux parti mill-poplu ta' kontu barranin għal-pattijiet tal-wera. Il-patt tal-Alla billi ħabbru Ġeremija jiena naħfilhom ħtijietom, fid-nubietom u ħtijietom ma niftakax aktar. Ma konux għabija li. Kontu minnaj tama u minnaj Alla din id-dinja. Minnaj Alla din id-dinja. Imissa fil-Kristu Ġesu, intom li darba kontu l-bord ħafna sirtu qrib bit-tem ta' Kristu. Kif x'ġara biex kienet id-differenza enormi, x'ġara? Semaw il-Vanġelu, wiex wara ħanġu bil-fidi ġew salvati. Dak huwa l-metodu tal-Alla li tibja konsistentament, regolarment, illi kollu tgħidilna li Alla għandu metodu wieħed ta' salvazzjoni. Illi il-bniedem jidur lek permezz tal-medjatur maħtum minnu stess Ġesu Kristu. Illi mieta ħtijitna u kien mqajjem għal ġustifikazzjoni tagħna. Dawn in-nies illi anke huma reliġjużi, anke għandhom ċertu tarif tal-Kristjaneżmu, anke forsi għandhom ċertu knowledge tal-Iskrittura u xorta waħda jiġbdu Ġesu Kristu. Jgħidu lek li Kristu mhux vera għamel l-imwiet. Ġeħużu l-Messis. Jgħidu li Kristu mhux vera fuq is-salib, Musulmani. Jafu ħafna dwar Ġesu Kristu, u diskanta kemm jafu. U Ġesu qal jekk intom ma temnux li nista' żmien. Jekk intom ma temnux li jiena hu, illi jien Jahweh, illi Alla illi nista' fostkom f'ġisem uman. Jekk intom ma temnux li jiena hu, tintilfu fid-nubietkom. Ġifi mhux biss li tisma' imma li tisma' l-verità, tisma' l-Vanġelu Apostoliku. Dak li Ġesu bagħat id-disċipli biex jipprikkaw, morru prikkaw mill-gur maħluq biex kull min jemmen li tagħmel tkun salvat. L-istess ħaġa
meta jirrekorda il-Kummissjon finali li ħallilna Ġesu Kristu xuħut jgħidu li dan huwa l-11 il-komandament. 11 il-komandament, le, dan huwa l-ewwel komandament. Għax meta l-ewwel komandament jgħidilna ma jkollkomx Alla oħra qudiemi, dak huwa l-evanġeliżmu. Sakemm in-nies għandhom Alla oħra u jemlu u jservu Alla oħra u filosofiji oħra li l-aħħar ma jafux. U allura Ġesu fil-Luqa 24 jgħid hekk miktub u hekk kien jeħtieġ kienet ċaġa ta' bil-fors biex il-bnedmin jaslu l-ġenna. Hekk kien meħtieġ li Kristu jibati u li jqum il-imwiet fit-tielet jum. U x'kien meħtieġ aktar li l-indira u l-mafrod tixxandar fismu. Dawk in-nies li joffru tama apart minn Ġesu Kristu huma ħallelin u briganti. L-isħabhom fil-waqt li qegħdin jagħmluhom tal-xenarju sabiħ qegħdin jisqhom il-falil. L-indira u l-mafrod tixxandar fismi fost il-ġnus kollha ibda minn Ġerusalemm. Jekk dan mandat ifisser xi ħaġa, ifisser illi fejn ma il-penetra l-Evanġelu li se risponda għandek dak in-nies salvaw, il-bqija. Altrimenti Ġesu mhux onest. Jiena nemmen Ġesu qatt ma jkun possibbli li u l-istess verità. Jekk qed jgħid diskors. Min huwa jien illi naħseb jew assumi illi baħa mill-aħħar u kien nusħaw lil Ġesu Kristu. Għax meta kien qudiem is-Sinedriju u l-assissin li baqalu mordna jnilkomx biex ma xandħux aktar. Bissa Ġesu u li ħatibqaw is-sus ħatibqaw tiffittaw għażistuna issa bil-predikazzjoni tagħhom. U Pietru qal nirċevu l-ordnijiet minn għandkom minn għand Alla. Aħna nafu minn għandna noddu. Għax nafu li m'hemm ebda isem ieħor modi taħt is-sema li bih il-bnednies jkunu salvati ħlief wieħed dak ta' Kristu Ġesu. Alla wieħed mediku wieħed bejn Alla u l-bnedmin il-bira Kristu Ġesu. Jekk inti tagħmel din il-larger hope. Tant popolari barra l-mas, tant popolari. Għal-Kristjani iva, imma ma jfissirx basikament, il-Biblia t-sarmija. Għalli seħli jek nisa Kristjan, għalli kisma temmux. Għalli, jek ma joġboċ ix-xogħol kif unjona Alla, mela l-iskrittura mhijiex għalik. Għax mhux l-lant tiegħek illi inti tabbar. Dak li joġbok iż-żommu, dak li joġbok iż-żommu. Ma nistax nil-labaqsa, ma nistax nippruvaw nikkorreġu x'qalu l-profeti u x'qalu l-apostoli. Kristu waħdu huwa s-Salvatur tad-dinja. Jekk ma kien jafu xejn is-Samaritani meta rawh. Allura aħna nemmen li is-Salvatur tad-dinja. Hemm xi ieħor f'Iżajija Alla jgħid jiena huwa l-uniku Alla u Salvatur ma nafx ieħor. Kalla ma jgħid ieħor mela żgur hemm xi ieħor. Għax jiena ma tantx vjaġġajt fuq il-5 kontinenti. Salvatur wieħed, validu, kompetenti, kwalifikat u waħdu. U allura dak in-nies illi jidhru li jistgħu jfasslu l-ħajja tagħhom. Kif jidhru huma bl-idea tagħhom bil-dak li huwa popolari għal dak iż-żmien. Illum mhux qed ngħixu fil-moderniżmu ta' fil-moderniżmu li kulħadd jgħid li l-bniedem huwa l-kejl jew il-nifsu. Le, postmodernizmu. Tant ngħixu f'dinja imħawda. Illi anke biex tikkomunika huwa diffiċli. Però li ħadd jifhmuha meta tgħidilhom illi Ġesu huwa Alla.
li sar bniedem għalina bnedmin u għas-salvazzjoni tagħna. U li m'hemmx ta' oħra ħliefu. Jifhmu ovvjament ikun jitqattaw fiċ-ċieri. Għadek titqabel kun jgħidu aħna tolleranti ma' kulħadd u nilqgħu kulħadd. U kulħadd għandu il-xer tiegħu, ħadd jista' jagħti is-sem tiegħu biex aħna nikbu flimkien biex aħna nitgħalmu minn xulxin. Għala le. Filosofiji differenti, jekk inti Platonista, Aristoteljan, Kantjan, Descartjan, Spinozjan, mhux xorta. Dan semmejthom ukoll antikwati għax illum il-fnik joħorġu mill-kniba tagħhom u x'jirnexxihom jgħidu biex jivvintaw. Ħana l-opinjoni tagħna dwar l-ideat tal-bniedem. L-aqwa l-isbaħ ideat tal-bniedem. X'jidru għandna minnhom? Mela Korintin 21. Fejn l-għaref? Fejn il-kittieb? Fejn dak id-disputi fuq id-dinja? Mela dikek il-nies Griegi li kienu jafu min huma id-disputanti tad-dinja Sokrate, Platon, Aristotele, Parmenide, dawn kienu nisbar, nies orriev tal-Griegi. Dak iż-żmien kellhom ukoll kellhom l-Epikurin, l-Istojkin, il-Greċja kienet infażata bihom. L-iżed pajjiż għaref umanament għaref dak il-kapa tax-xemx ma kienx hemm xahar. Għas ir-Rumani ma kienu hekk. U ma jridhom bi-sfida fejn dak id-disputi fuq id-dinja jaqgħu għalhom m'għamilx iblaħ l-lef tad-dinja. Diġà għaraf ġo l-ewwel ftit minn kitab tal-Bibja għamel iblaħ. Għaraf dikjara li l-lef tal-bniedem huwa stupidaġni. Huwa bluħ. Għax billi fl-erf tal-dinja berfa ma rfitx il-arġa. Prova ta' dan, Alla berfosna u salbuħ. Għalla kundux il-gvern minn għawa fuq il-lalla, jekk jiġi għom ċans joqtlu, u eb ġara. Dak l-erf tad-dinja. Alfa u sħabu u Pilatu u Erod kollha waslu l-istess ġudizzju. Aħna li għanna raġun. Jgħajek tajdinna li ħanja omja. Ġis għannom, jekk intom għedin tajdu li taraw, d-dum taqom jibqa. Għax verament intom omja. Fl-għed d-dinja d-dinja berfa mer fiċ-ċidalla. U għallura għalla oġbu għalla għadem metodu. Mux aħna? Għalla jiddeterna kif u xfatta il-tletnin se jkun ġenna tijaw? Alla oġbu. Kif oġbu li salva n-nis Alla? Isimgħu xin? Alla oġbu li salva dak li jemnu bil-bluwa għax-xandir. Meta titmur tevanġelizza u twassal trakt jew ktejjeb jew titkellem man-nies u tidher baħlan qudiemhom, tidher stupidu ignorant. Imma niftaħna moħħna. Ma għadniex dik antikwata qudiemna. Nitassa u kam għanna fajt izbaħ illum New Age għall-oġbu li salva il-dak jgħamlu bil-bluwa tax-xandir. Għax il-lum t-rindu l-għelm, il-lum t-rindu l-mirakli u nistadaw naraw l-lum karizmatiċ bettu kosek mirakli jisaw li għax fajt n-tifel minn kollox. Basta nittoppa xaħġa, nara kif naġewa l-nifsi. Il-Grigi jifitxu l-għad, il-Grigi fissadfu il-filosofija. Imma ħna nxandru l-Kristu nsalla. U jekk dawn l-affarijiet ma joġbux, jew għadek dubjus, Jiena nemmen illi Alla bl-erba n-nies li aħna hawnhekk kapaċi jilħaq ħandew ħankunu ma kunx wisq ambizzjużi. Kapaċi jilħaq il-pajjiżna. Jiena l-ferħ tiegħek bħalissa huwa li qegħdin nipperjaw timijiet spontanjament u naf fejn jitwassal l-Vanġel. Ħalaxa, iż-żejtun, inaqta fuq, Buġibba, San Pawl il-Baħar. Kulħadd qed jagħmel sehmu. Kif m'intix tagħmel semek minn għandek?
Jidisku xi ngħidlek? Għadek temmel lek tad-dinja. U biex niżżilha din li Alla joġbu li jisalva l-bnedmin bil-bluwaġġ. Bil-bluwaġġ x'għandi. Anke nies li tarhom ma jaqblu ħafna magħna, ta' jaqblu ħafna magħna, imma żomma fuq l-affarijiet essenzjali, fuq l-affarijiet tal-Vanġelu. U għal Vanġelu, jew il-Vanġelu forsi kif kienu qegħdin jitħajru jibqgħu il-Galatin. Vanġelu ta' grazzja mħalta fil-logħbi tagħna li nagħmlu ċirkonċiżjoni li tagħmlu, altrimenti ma nsalvawx. Ġesu meta tkellem mal-mara Samaritana, ma qadx jaħdem. Ma qadx jibgħu jkun diplomatiku magħha. Ġonnijiet ta' 22 jgħidilha ċarpont, intom Samaritani. Dak li jgħixu ġirien ta' xulxin, l-lum Samaritani. L-lum t-tnejn. Imma kien hemm din il-bega bejniethom is-Samaritani kienu bnew tempju għalihom ma biex għodin jiżlu Ġerusalemm. Intom tqimu dak li ma tafux. Aħna il-lut ġifieri. Aħna nafu dak li nqimu għax is-salvazzjoni tiġi mill-lut. Anke l-nies marad il-marad illi kienet fit-twemmin tagħha u kienet tistenna l-Messija u kollox. Kien tant rib xulxin, Ġesu qalilhom intom żbaljati. Aħna l-lut għandna raġun. Rigward ma tagħna, is-salvazzjoni tiġi mingħand il-lut. Ħanitu każ prattiku. Jekk kien hemm xi ħadd li kien jidhirlu li ħanagħmlu hekk. Il-Farisej u l-Iskribi u dawn nies li jissemgħu fil-Bibja li dejjem ħaduha kontra Ġesu. Kienu jaqblu ħafna affarijiet ma' Ġesu? Kienu jaqblu ħafna. Jaqblu li l-Bibja hija ispirata li Alla kellem Musa, kienu jagħmlu li fl-istess liġi tal-Alla, kienu jaqblu ħafna affarijiet. Kienu jagħmlu għad ikun hemm qawmien mill-mewt. U frattant, Ġesu kellu l-aħraġ battalji propja magħhom. Jiġifieri mhux biss li tisma' imma li tisma' il-Vanġelu korrett u li tkun il-qalb ta' l-istess Vanġelu. Saw ta' tarsu. Ma kienx bniedem moralist mill-libra, bil-mustaċċi. Ma kienx bniedem reliġjuż illi imħeġġeġ sempliċement iffissat biex jaqbel il-Alla. Biex jiservi l-għala. Tant kien zelus. Ġesu kellem dwar dan nies, li jilkom l-apostoli. Il-nies għad jippersegwitawhom għax jaħsbu il-daqshekk kun qed joffru servizz l-Alla. U saw ta' tarsu wieħed minnhom. Illi kellu minn kollox. Kellu minn kollox. Ħbibat ngħidu ħobsu maħbus u żejt fil-kus. Ma x'rid iżjed. Kien ludi pur, imrobbi sewwa, zelus, jipprattika l-reliġjon tiegħu, bi kollox kellu. U frattant wasal għal dak l-istadju fil-ħajja tiegħu meta rrealizza li dawk il-vantaġġi kollha li kellu kienu sempliċement żibel illi kellu jwarrabhom biex iħaddan il-Kristu. Fl-aħħar induna illi dak li qal Iżajja għall-aħħar tat-tit tiegħu fejn jgħid is-sewwa kollu tagħna u bħal ċaruta maħmuġa. U aħna bħal weraq nittajru mal-riħ, maħna xejn. Ma stax nasal l-lef tiegħi, ma stax nasal billi nagħmel lilti, billi ħobb il-proxmu tiegħi. Meta tibda tħobbu? Meta tibda tħobbu? Ok, tidra sabiħa, meta tibda tħobbu? Tibda. Għawra għajtina dawn l-affarijiet istom bħala dem, bħala zibel biex nafu Kristu. U nistab fih mhux bil-ġustizzja tiegħi, mhux bil-righteousness tiegħi, mhux billi jien se nibni għada sewwa quddiem Alla bil-ħila tiegħi. Imma bil-ġustizzja li tiġi minn Alla permezz tal-fidi fil-Kristu. Aħna nfixklu u ngħidu u għadha titkellem sal-ewwel jgħaddew.
ma' persuna koppja. U għadu fixkali għax meta kont għadni band oħra. U kon nara nies tan devoti li tolbu s-sijat, li dawn x'se jisemminom? It-tweġiba wahda. Sa kamada kuna Kristu dawk l-opri, l-ħajja opri jek ma opri mejta. Għax għamiltom mux għax verament opri għalla, mux għal-gloria tijaw, imma għamiltom biex akkusta mertu għalik il-nifsek. Li huwa il-kontrarju tal-Vanġelu, huwa l-oppost tal-Vanġelu. Pawl għalina rrit nistab fieħ, rrit naraf li, s-seta tal-qawmin tijaw, il-xirka fil-partijiet tijaw, biex nixku fil-nata tijaw. Jek xu warsaq l-qawl bellimwiet, l-lurka tama għal-qawmien taħħarjum, għal-qawmien għal-gloria, għal-qawm, imma xuħut ħajqum għal-lajdu l-infamia eterna, għall-infern, u xuħut ħajqum għal-gloria. Pawl kellu dit-tam, il-riva permezz ta' Kristu, Nisafram, għax Pawlu kien imrobbi reliġjuż, imrobbi fil-poplu tal-Alla, il-Lut. Għanna l-kas ta' Kornelju illi meta Luqa jitteskrivih, jibbajlija il-virtujiet kollha tiegħu u għajdu li xidilkom minnu tal-raġel. Atti 10. Kien hemm f'Ċesarja wieħed raġel ismu Kornelju ċenturjun tal-kumpanija tal-Legura l-Italja. Raġel tajjeb. U li jibsa minn Alla. Fil-profimidna il-biża tal-lu għal-bitu tal-erf. Meta għadu il-biża tal-la, taħġa ħaġa. U daru kollha, mhux biss u ma jdrassax ma' ħaddieħor, u daru kollha. Jimportant ħaddieħor. Li kien ħafna karità mal-poplu, wow! Jgħana ħafna karità mal-poplu, man-nies li ma fil-bżonn batum kemm marġinati ħossibhom. U jitlob l-għarajja. Dak forsi Kristjan. Dak forsi il-għadin għasib ma samax il-Vangel jgħakimuni. Alla jsalbaħ ux vera. Alla jsalbaħ. U raġel tajjeb jitlob jgħat il-karità. Alla battu Anġlu, allura għal-raġel jismu Xmun. U baħalieħ u Pietru Marandu u xandar il-Vangelu. Mux bis emmenu daru kollha. Tamdu. Pietru, ovvjament, ħadwa kontri għadu tħaltant il-pagari. Tħaltant il-pagari ma jistix fitċek. U Pietru għalilom jena rajt viżjoni u għalli illi dak li hu tikjaħ bħala puma ma biex nseħlu l-ġess, għalek mort. U għarrafna kif kien raf daru Anġlu Pietru ti rakkontaw. Għarrafna kif kien raf daru dan Kornelju. Anġlu kien wieqaf jgħidu ibgħat irġiel ġaffa u sar il-xmud jgħidu Pietru li jgħidlek kliem li bih intu dar kollha tkunu salvati. X'kien jiswa dak il-karattru fenomenali li kellu Kornelju? Raġel tajjeb jagħti karità. Mux hekk huma n-nies reliġjużi. U frattant bżonn ibad. U s-sejħa ta' Xmun illi jgħidlek kliem xi kliemu l-Vanġelu. Taqra kif xandaru l-Vanġelu bellezza. Ġesu ġie għaddi għamil tajjeb u dana u issa li jixtru l-profeti kollha. Illi daw kollha li jemnu fih jaqilaw il-maħfra tad-żubiel bismu. Bil-ħila tiegħu ġifieri, mhux bl-emejjel tajba tagħhom. Wara jgħidlek li mibilintu dar ikollek ma sar. Jekk aħna għandna nqar moħħ ta' piżella u nsaqsu Kornelju bit-tiba kollha tiegħu kien salvat qabel ma sema l-Vanġelu? Le. Kellu bżonn Alla li jibgħatlu il-messaġġier tiegħu ħalli xandarlu, ħalli jaqiraw il-mewt spirituali tiegħu u jifa jibda jgħix għal Alla. Għallu la, maħniex bikor, maħniex muħna malu, maħniex
nies li rridu nirrestrinġu ħnija Alla, rridu ndejquha. Le, rridu sempliċement ngħidu il-pura verità. Il-verità hi li mingħajr Ġesu, mingħajr it-tarif tiegħu li inti smajt istorja dwaru u ġibt għal dik l-istorja. Ma tistax issarra. Dan huwa metodu tagħna. Jekk tiġġieled magħna. Tiġġieled magħna. U dan huwa l-messaġġ konsistenti ta' Pietru, ta' Pawlu, ta' apostoli kollha, jgħidu ta' Pawli, qed ixandha fis-sinagoga, fl-aħħar jgħidulhom, kun jafu nerġgħu waħwa li permezz tal-bniedem Ġesu. Il-maħfra żubirjan xandra lilkom u bih, importanti, bih, daw kollha li jemnu fil-kuntest jemnu b'xaħra, tgħidilkom issa, mhux vera. Daw kollha li jemnu huma ġustifikati l-ħwejġ kollha li minnhom ma stajtux tkunu ġustifikati bil-liġi ta' Mosè. Dawn kemm tagħmlu ovvjajbu, tosservaw il-liġi tagħna, ma tistgħux issalvaw miha. B'Ġesu issalvaw. Dan huwa l-messaġġ apert tal-Evanġelju. U għandna l-ebda dritt illi aħna nitluh jew wessawh jew nagħmlu aktar għal-palat tan-nies. Laħħa, jekk tal-ħaq nħobbuhom lin-nies, ejjew ngħidulhom kif li. Ejjew ngħidulhom kif li. Mill-antik Iżajja meta nħabbar li Ġesu Kristu. Iżajja 53 fejn anke jgħid li mhux biss imut imma kan jerġa' jqum mill-mewt u jara il-frott tal-batita għal bata imma jara mela se ħajja jqum mill-mewt biex jarahom. Jara l-frott tal-batita għal u jistodisfaruhu għax jaf li dawk in-nies li meta għalihom se jkun mifdija bid-dem tiegħu. Bil-arfa tiegħu, għakum importanti din, bil-arfa tiegħu. Tittarf, bil-arfa tiegħu. Il-qaddejti jiġġustifika lil ħafna għax hu jitaba beżunithom. Bil-arfa tiegħu. Jiġri Ġesu ma mhijiex għandha dinja kollha imma issa smajt jew ma smajtx bih irrelevanti, prattikament irrelevanti. Għax għandha kapaċi għamil kollox u l-arfa tiegħu. Il-ġust, jiġġustifika, jiddikjarana ġusti quddiem Alla bil-merti tad-dem tiegħu. Nasib jiena jekk qed nirraġuna sewwa u jien qed nirraġuna sewwa. La darba il-ħwejġ huma hekk. Suppost għandna nqanqlu biex il-pajjiżna nilħuh dan l-Evanġelju tas-sewwa illi mhuwiex ċajra. Mhuwiex opzjoni fost il-ħafna, mhuwiex choice li tista' tagħżel hekk jew hekk jew hekk jew hekk. Alla ma ħallix alternattiva. Alla qara lil kulħadd fil-ħużu t-udjenza biex ikollhom ħina minn kulħadd. Kif se jkollhom ħina? Minnhom billi waslilhom l-Evanġelju. U aħna ix-xurtjati privileġġjati biżżejjed li Alla qiegħed isaħibna miegħu biex inkunu ħaddiema flimkien miegħu ħalli ħaddieħor xandallira aħna wkoll inxandru l-ħaddieħor għas-salvazzjoni tagħhom. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see.